Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. A warm greeting to our English-speaking guests and to all a great and warm welcome. Un sentito caloroso benvenuto per tutti I nostri amici Italjani. Iltqajna biex intemmu sena ċivili, aħna nibdew niċċelebraw il-festa tal-maternità ta' Marija ta' Nazaret. L-inqumuha bħala Alla. Nitolbu fuqna il-koll il-barka tal-mulej waqt li bit-talba għażiża li għallimna San George Preka l-mulej ngħidulu grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom uti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġel Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti rid li l-imqazza Marija ssirhom mibnek u tibqa' verġni. U hekk offrejt lil bnedmin kollha il-ġid ta' salvazzjoni għal dejjem. Għamel inħossu l-qawwa tat-talb tagħha għalina, aħna li biha lqajna lil min tagħna l-ħajja. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. Il-Mulej kellem lil Mosè u qallu, kellem lil Aaron u lil uliedu u għejdilhom, meta tbierku lil ulied Iżrael, hekk għandkom tgħidulhom. Ibierkek il-Mulej u jħarsek. Jixħet il-Mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Iħarsek, iħares lejk il-Mulej bimħabba u jagħtik islim. Hekk huma jsejħu ismi fuq ulied Iżrael u jien imberikhom. Il-kelma tal-Mulej. Ngħidu flimkien eħen għalina Alla u jberikna. Eħen għalina Alla u jberikna, idawwar għal fuqna l-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha s-salvazzjoni tiegħek. Eħen għalina Alla u jberikna. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax triġi l-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Eħen għalina Alla u jberikna. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Eħen għalina Alla u jberikna. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Galatin. Ħuti, meta waslet il-milja taż-żmien, Alla bat lill-ibnu, imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi biex ikonna l-adozzjoni ta' ulied. U għax intom ulied, Alla bat l-Ispirtu ta' ibnu f'qalbna jgħajjat Abba, missier. U hekk m'intix iżjed il-sir iżda iben, u jekk iben werrit ukoll bil-grazzja ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Alla fl-imoddi kellem lil missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' ibnu. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
F'dak iż-żmien, ir-rajja marru jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija mimduda f'maxtura. Kif raw dan, dew jarfu b'kull ma kien intqal lilhom dwar dik it-tarbija. U kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Marija, min-naħa tagħha, baqgħet toss f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja mbagħad reġgħu lura, isebħu u jfaħru lill-Alla għal kull ma kienu raw u semgħu, kif l-anġlu kien qalilhom. Meta wasal it-8 jum biex li t-tifel jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni, semmewh Ġesu, bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Il-kelma tal-mulej. Qegħdin nfakru il-mument meta it-tarbija Ġesu isir parti mill-poplu ludi, mhux biss mid-demm għaliex twilet minnhom ludija imma wkoll billi jsir bin il-patt biċ-ċirkonċiżjoni. Ritwal li kien introduċa Abraham lill-uliedu u liet-uliedu u li baqa bħala sinjal tal-patt bejn Alla u l-bniedem. Bħallum 8 ijiem fuq it-twelid tiegħu Ġesu jikkonferma bis-sottomissjoni lejn din il-liġi antikissima, jissottometti ruħu lill-Missier bħala bin ir-rikonċiljazzjoni u wilt il-patt. Bir-raġun għalhekk illum il-Knisja wkoll titlob il-barka speċjali tal-paċi. Għaliex fl-isem li jingħata li ben ta' Alla magħmul bniedem, Jexua jew Ġesu, aħna narfu is-salvazzjoni ta' Alla, imma nifmu li il-mulej tassew xeħed id-dija ta' wiċċu fuqna u jurina il-ħniena. Hekk tajt il-barka li Mosè jitlob fuq il-poplu. Ibirkek il-mulej u jħarsek, jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħniena. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jatik is-sliem. Is-sliem bħal ħniena huma l-ikbar barkiet tal-mulej. Illum f'dak li aħna tradizzjonalment minn żmien il-Papa San Pawlu VI insejħulu jum il-paċi, aħna nitolbu id-don tal-paċi. Il-paċi li hija don tal-qalb ta' kull wieħed u waħda minna, rikonċiljazzjoni maħfra u mħabba bejnietna, stabilità u ġustizzja fis-soċjetà u bejn il-ġnus.
Aħna niltaqgħu wkoll bħallum l-aħħar jum tas-sena ċivili biex nirringrazzjaw il-Alla ta' sena li għattaddi b'talba ħerqana għal sena ġdida li tibda ftit tas-sigħat oħra. Hawnhekk għax Sydney u New Zealand ilha li bdiet. Aħna għandna l-xiex nirringrazzjaw il-Alla, aħna intemmu is-sena 2018 bħala Knisja f'Malta għal diversi momenti ta' grazzja li l-mulej żejjinna bihom. Għalija l-ikbar don lill-mulej tani din is-sena kienet id-don ta' Isqof Awżiljarju lill-mulej tani permezz tal-Lusija tiegħu il-Papa u li huwa ta' wens għalija kif huwa ta' wens għad-djoċeżi. Nirringrazzja lill-Alla ta' dan id-don lill-mulej tagħna fis-sejħa li għamel il-Monsinjur Joseph Gallia Kurmi biex ikun Isqof Awżiljarju, suċċessur tal-Apostli u kif qalu wkoll Ċirinew li jgħin lill-Arċisqof iġor is-salib tiegħu. Ma jiena li naf bil-kwalitajiet sbieħ u tajba li l-mulej żejjem bihom lil Father Joe, nirringrazzjah ukoll ta' din l-għażla li l-Papa għamel u li biha żejjen id-djoċeżi tagħna. Tom tafu li l-Papa din is-sena sejjaħli għal diversi missjonijiet, il-bot u qrib, u li sejjaħlu wkoll għal responsabilitajiet ġodda Ruma fil-waqt li talabni inkun u nibqa' raj ta' din id-djoċeżi għażiża. Daw l-esperjenzi wkoll jibqgħu imnaqqxin f'qalbi bħalma jibqa' imnaqqax f'qalbi il-poplu ta' Ċile, ta' Santiago del Ċile, ta' Osorno, u koll it-tobba u n-nersis tal-isptar ta' San Carlo de Apoquindo fej kelli immura l-operazzjoni biex ineħħu l-Marrara. Għandkom Arċisqof mingħajr Marrara. U ta' dan nirringrazzjaw ukoll il-mulej. Aħna rridu nirringrazzjaw il-mulej ukoll tal-ġid kollu li għamel fis-soċjetà tagħna fil-waqt li nitolbuh li nitalmu ngħixu flimkien b'sens ta' tolleranza, ta' modrija, ta' maħfra u ta' rispett reċiproku. Nixtieq nirringrazzja wkoll lill-Alla tal-kelma għażiża tal-Lusija tiegħu il-Papa Franġisku li biha wennisna f'dawn l-aħħar xhur tal-esperjenza qawwija tas-sinodu tal-isfijiet li kien propju dedikat lil kategorija għażiża ħafna lina, liż-żgħażagħ, id-dixxerniment u anke il-vokazzjonijiet. F'dan il-mument jiena niftakar fis-seminaristi tagħna, nixtieq nirringrazzjahom għall-impenn tagħhom għaliex fihom nara żgħażagħ li qed jagħmlu dixxerniment serju u li qed ifittxu l-vokazzjoni li għalihom qed isejħilhom il-mulej. U jiena nitlobhom jitolbu biex in-numru tagħhom jiżdied u mhux jonqos. Nitolbu ħafna għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Ma jiena nixtieq ukoll nirringrazzja l-Alla għal tant koppji li żewġu fil-mulej matul din is-sena. Għal tant żgħażagħ li irriskjaw kollox f'xulxin u talbu l-barka tal-mulej u tal-Knisja fuq ir-rabta tagħhom. Għal tant ġid li sar f'tant toqsma ta' karità li l-Knisja tqis li huma x-xhieda u l-glorja tagħha. Nixtieq nissellef il-kliem tal-Papa Franġisku
li fil-messaġġ li qed iħabbar propju f'dawn is-sigħat fil-messaġġ tiegħu għal-jum il-paċi jagħmel talba ħerqana biex il-politika tkun strument ta' paċi, li l-politika tkun strument ta' rikonċiljazzjoni. U nitolbu għal kull min anke fis-sena il-ġdida ikompli jimpenja ruħu fil-politika bħala għadi, espressjoni ta' mħabba u espressjoni ta' servizz lejn is-soċjetà. Il-Papa jikkwota il-Qaddej ta' Alla, il-Kardinal Vantuan, li għalkemm għadda minn persekuzzjoni qalila fi żmien ibes tal-pajjiż tiegħu tal-Vjetnam, kellu l-erf li jaraf li politiku tajjeb huwa tassew imbierek huwa barka. Aħna nitolbu ħafna għal politiċi tagħna u nitolbu li huma ikunu barka għal poplu. Dawn il-sigħat il-forzi armati ta' Malta salvaw diversi nies mill-libħra imqalba u kifra ta' madwarna. Aħna l-isfijiet nixtiequ nesprimu is-sens ta' apprezzament għal dawn il-missjonijiet ta' salvataġġ u ta' solidarjetà konkreta. Nifmu li għatem nies oħrajn bej sema u ilma li qed jistennew kien f'xi port fl-Ewropa u nitolbu umilment u bħerqa kbira biex il-popli kollha tal-Ewropa juri sens kbir ta' solidarjetà. Meta tiftaħ it-televiżjoni f'dawn is-sigħat tiltaqa' ma' tant spettakli ta' ċelebrazzjonijiet, tant espressjonijiet ta' xewqat tajbin. Imma aħna nistgħu tassew niċċelebraw u nwarbu l-ħarsa tagħna minn min għandu bżonn l-għajnuna tagħna. U għalhekk aħna l-appell ħerqan tagħna huwa li ċ-ċelebrazzjonijiet tagħna ikunu ta' vera. Nifirħu u nħallu lil min jifraħ. Ma nabbandonaw il-ħadd billi ninsewh jew ninjorawh. Il-barka li jagħti l-mulej fuq il-poplu tiegħu hija barka ta' ħniena u taslim. L-awgurju tiegħi huwa li s-sena ġdida tkun għal kull wieħed u waħda minna sena ta' ħniena u sena ta' slim. Jina nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh
U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tieżies ejjew nuru l-gratitudni tagħna lejn Alla għal dan iż-żmien li qed jislifna b'din il-ħajja. U nitolbuh bl-interċessjoni ta' Marija, ommu u omna, inkomplu inwieġbu għas-sejħa tiegħu. Illum, fl-aħħar jum tas-sena, nitolbu għal mexxejja kollha tagħna, kemm dawk reliġjużi u kemm dawk ċivili, biex jarfu jaqdu l-missjoni tagħhom ta' għaddejja tal-poplu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Illum li qed infakru wkoll jum il-paċi, nitolbu għal popli kollha tad-dinja biex jgħozzu dejjem aktar il-paċi bejniethom u waqt li jaħdmu bla qiegħda għaliha jifhmu li din tiġi biss mir-rieda tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Illum li l-Knisja tfakkarna f'Marija Omm Alla, irroddu ħajr lil Mulej Ġesu li minn fuq is-salib huwa stess tagħna lill-ommu biex tkun omna u bekk inkunu nistgħu niskennu dejjem taħt il-ħarsien tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk fost qrabatna, ħbiebna u tant oħrajn li mhux qed jibdew bħalna din is-sena l-ġdida biex il-Mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem fih danu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Missier qaddis int li taf x'inhuwa dak li neħtieġu tassew, ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u tant oħrajn li qed iressaqlek il-poplu tiegħek. Għamel li flimkien mal-offerti tal-ħobbs u l-inbit li se nresqu quddiemek, dawn jinbidlu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-ġisem u d-dem ta' ibnek, hekk kif seħħ ukoll fih dan Marija bi Kristu Sidna. Amen. Kim nagħmel avviż ċkejken li l-offerta li sejrin nagħtu l-lejla sa tmur għal bżonnijiet kollha tad-dar tal-Provvidenza. Nirringrazzjawkom minn issa tal-ġenerożità tagħkom.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla int fit-tjubitek tibda kull ġid u twasslu fil-milja kollha tiegħu, għamel li aħna niċċelebraw il-festa tal-imqazzhom Alla, inħossu l-ferħ tal-grazzja li jint tiżra fina u nitennew bil-frott kollu tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Unfaħruk imberkuk unxandru il-kobor tiegħek fil-maternità ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita taħt lid-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bihi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smawwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Għaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull dusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubit tad-dinja, enni dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżgħar biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
Deum laudamus. Tibi cherubim et serafim, incessabili voce proclamant. Sanctus, Veni sunt celi et terra, majestatis gloriae Tuae. Te profetarum laudabilis numerus. Te per orbem terrarum sancta confitetur ecclesia. Venerandum tuum Deum et unicum Filium. Rex Gloria Christe. Tu ad liberandum suscepturus hominem non oruis di virginis uterum. Tu ad dexteram Dei sedes in gloria Patris. Tergo quesimus tuis famulis subveni,
quos precioso sanguine redemisti. Salvum fac populum tuum, Domine, et benedicerem ditati Tue. Per singulos dies benedicimus Te. Dignare Domine diesto, sine peccato nos custodire. Fiat misericordia Domine super nos, quem ad modum speravimus in Te. Nitolbu kolna ferħana mulejt qarbinna bis-sagrament tiegħek. Għamel din it-qarbina tkun tiswilna għal ħajja ta' dejjem. Lilna li għandna x-xorti nistqarru lil imqazza Marja dejjem Verġni hija ommi bnek u ommi l-Knisja bi Kristu Sidna.
nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalletina tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-Bira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini uom, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġel Qaddissin kollha tiegħu.